Għaddit li minn moħi li nirriżenja. Klim is-surġent Marlon Healy waqt il-programm Net Live tal-ħamis. Marlon Healy kien qed jirreferi għall-każ tal-kuntista Bli Simon X'Kembri. U stqar li wara dak l-inċident xokkanti, għaddietlu minn rasu li jitlaq mill-korp. Qabtiklek ma' moħħok. Kulħadd għandu familja tiegħu. Speċi ta' tibda jgħid imma jiena wirtit noħroġ għax-xogħol. Xi kienet qisha reality xokk għalik. Ħafna. Kienet l-Ingliża jgħidu la cherry on the cake. Konnidna bħala MPA, bħala pulizija ġenerali, konnidna nisbu isma' hemm bżonn iktar ħruxija. Ma tistax inti bniedem jaggredi xi pulizija u jeħel xi 50 euro pereżempju għax tispiċċalli. Min għandu intenzjonijiet ħżiena 50 euro li wirtit. U qal li d-deterrenti li hemm għal min jaggredixxi pulizija mhumiex biżejjed għalkemm stqar li minn wara dak l-inċident jidher li l-affarijiet sejrin ftit aħjar. Is-surġent Marlon Healy flimkien mas-surġent Alex X'Kembri tkellmu dwar ir-rispett minnaħa tal-pubbliku u qalu li l-mixja ta' solidarjetà li saret is-sena li għaddiet uriet kemm il-poplu verament għadu jirrispetta lill-korp. U ma qalu li l-attendenza qawwija għal dan il-marċ għamel ħafna kuraġġ lill-membri kollha tal-korp. Is-surġent Marlon Healy flimkien mas-surġent Alex X'Kembri kienu mistiedna fuq il-programm Net Live wara li ħadu karigi ġodda fiħdan l-assoċjazzjoni tal-membri tal-korp. Is-surġent X'Kembri huwa l-President il-ġdid tal-Union fil-waqt li s-surġent Healy ħal kariga ta' segretarju.